L-aħwa George u Alfred De Giorgio ippreżentaw żewġ kawżi fil-qorti wara għal darb'oħra il-kabinett ta' Robert Abela irrifjuta t-talba tagħhom għal maħfra presidenzjali. L-avukat Stefano Filletti li qed jirrappreżenta lill-President George Vella semma kif il-liġi ma tippermettix dawn it-tipi ta' kawżi kontra l-President tar-Repubblika u qal il-liġi tgħid mod ċar li l-ebda azzjoni ċivili ma tista' tittieħed kontra l-President ta' Malta għal atti magħmula waqt il-qagħdi ta' dmirijietu. Għalhekk minħabba li ma setgħux jiġu ppreżentati kawżi kontra l-President ta' Malta saret talba sabiex il-qrati jiddikjaraw dawn il-kawżi bħala mhux adattati. L-avukat William Kuxkiri li der għall-aħwa De Giorgio iddikjara li dawn kienu tattiċi biex jittardjaw il-każ u qal li f'dan il-każ ma kellux ħafna evidenza xi produċi. Madankollu huwa ddikjara rrieda tiegħu li jirrevedi l-pożizzjoni tiegħu fir-rigward sal-President ta' Malta. Il-qorti għalhekk stidnet il-Kuxkiri sabiex jirrevedi l-pożizzjoni tiegħu u matul is-seduta li jmiss ordnat lill-Avukat tal-Istat biex jippreżenta l-provi tiegħu dwar l-eċċezzjonijiet preliminari. Fis-26 ta' April l-aħwa De Giorgio kienu bagħtu ittra oħra lill-President ta' Malta u għamlu t-tieni talba għal maħfra wara li l-ewwel waħda kienet ġiet irrifjutata. L-aħwa De Giorgio dejjem sostnew li għandhom informazzjoni illi timpleka l-eks Ministru Chris Cardona u l-Ministru Carmelo Abela f'reati maġġuri u serjissimi.